L-Ambaxxatur Marija Camilleri Calleja flimkien mal-familja u l-istaff l-Ambaxxata Maltija l-Emirati Arab Magħquda għexet il-mumenti surreali tas-sibt filgħodu 28 ta' frar. F'ħin bla waqt, jiġifieri ħassejna teżżiż kbir hawnhekk f'Abu Dhabi, l-ewwel attakki saru f'Abu Dhabi, saru 4 rounds of attacks, 4 waves qednilhom of attacks. U mbagħad kien hemm attakki oħra fuq Dubai. Kważi sitwazzjoni surreali iva għaliex il-bieraħ filgħodu mill-koordinament tagħna flimkien ma' ambaxxati Maltin oħra fir-reġjun hawnhekk kollox hawn 4 fir-reġjun tal-Golf. Bdejna nindunaw illi ħajbdew xi forma ta' military engagement. Bdejna noħorġu informazzjoni fuq is-social media tal-ambaxxata u s-social media tagħna personali biex il-Maltin they take shelter in place u jieħdu ħsieb li jkollhom biżżejjed ikel, mediċini u affarijiet ta' bżonnijiet ta' kuljum u ma joħorġux mid-dar. Dan il-pajjiż fejn hawn ħafna turiżmu, kultura, kważi pajjiż li tħossok in the Western world, laqqas tibda temmen illi qed jiġru daw l-affarijiet. Il-Maltin bdew jikkuntattjawna mill-ewwel, kien hawn Maltin illi raw is-social media post tagħna kkuntattjawna, oħrajn għaddew magħna ġew moddija magħna tru l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Il-Ministeru qiegħed jikkoordina magħna u jagħtina s-sapport kollu possibbli. Koordinament ukoll qed isir bejn l-ambaxxati tal-Unjoni Ewropea f'dan ir-reġjun. Mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin tal-United Arab Emirates biex inkunu nistgħu niksbu l-informazzjoni kollha possibbli mill-Crisis Coordination Center ħalli naraw kif nistgħu ngħinu ċ-ċittadini tagħna. U żomm moral għoli biex inkunu nistgħu fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu xogħolna u ngħinu lill-Maltin li jinsabu hawnhekk. Spazju tal-ajru huwa magħluq fuq l-Emirati Arab Magħquda, ġifieri ajruplani la jistgħu jinżlu laqas jitilgħu. So at the moment l-istruzzjonijiet huma shelter in place and we have to wait it out. Il-ħadd stess kemm Abu Dhabi u anke Dubai intlaqtu fl-attakki mill-Iran.